Fil-Parlament qed tiġi diskussa liġi li bija titwettaq b'mod sħiħ il-weda tal-Gvern li jagħti lura fi ġranet li fil-btajjel pubbliċi u l-festi nazzjonali li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa. Fil-bidu tad-diskussjoni ta' din il-liġi li tinsab fl-istadju tat-tieni qari, il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru responsabbli mit-twettiq tal-manifest elettorali Carmelo Abela fakkar kif Gvern Nazzjonalista ħallif tal-ħaddiema tal-ġranet tal-festi pubbliċi u nazzjonali li jaħbtu is-Sibt u l-Ħadd. Dan bl-iskuża li jrid itejjeb il-produttività u l-kompetittività ta' pajjiżna. Il-Ministru Carmelo Abela qal li fuq medda ta' aktar minn 10 snin, Gvern Nazzjonalista ħa 50 ġurnata lif lil ħaddiema Maltin u Għawċin. Din il-bidla li seħħet fis-sena 2005 fisret li minn dak iż-żmien mis-sena 2005 sas-sena 2017 insterqu madwar 50 ġurnata lif lil ħaddiema tagħna. Il-Ministru Carmelo Abela qal li wieħed jista' jaħseb x'kien jagħmel Gvern Nazzjonalista llum fejn hawn sfidi ferm akbar u bla preċedent. Jekk dak iż-żmien ħass li kellu jaqta' il-ġranet ta' lif il-festi pubbliċi li jiġu Sibtu l-Ħadd u dawn ma jeżidux mal-ġranet tal-lif. X'kien jagħmel illum allura meta naturalment il-gravità tas-sitwazzjoni ma kinitx gravi kif inhi illum. Il-Ministru Abela tenna l-impenn tal-Gvern li din is-sena jwettaq din il-weda b'mod sħiħ biex bekk il-ħaddiema jkollhom iżjed ħin ta' kwalità mal-familji tagħhom. Gvern Laburista minn din is-sena li ninsabu fiha se jiggarantixxi li l-btajjel pubbliċi kollha li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jiġu kkumpensati bi ġranet addizzjonali ta' lif u kif qed fil-bidu aħna dak li nwedu inwettquh u hekk qed nagħmlu b'dan l-abbozz ta' liġi.